Grupp imdaqqas ta' studenti nataw l-opportunità li għattaw perjodu ta' żmien jinvolvu ruħhom f'diversi eżerċizzi mal-iskwadra marittima tal-Forzi Armati. Fl-aħħar ġranet l-istudenti wettqu numru ta' sessjonijiet differenti u kienu mitluba reaġixxu għal sitwazzjonijiet ta' diffikultà fuq bażi individwali u b'mod kollettiv. Kienet esperjenza sabiħa ħafna u kieku kelli nerġa' nagħmilha din l-esperjenza nerġa' u kieku nerġa' sabiħa ħafna immens. Titgħallem affarijiet ta' kulli ma taraħħomx. Id-disciplina li tallimta hekk ħatejni fil-futur. Eżempju ċertu xogħlijiet, eżempju meta nkun deħel soldat u jkolli diġà idea ta' xiex jaħdmu d-disciplina ta' hekk. Għamilna ħafna eżerċizzju, tallimna x'jagħmlu soldati matul il-ħin tax-xogħol. Talmek tkun rispettiv, tisma' ta' minnu ikbar minnek u tajna ħafna. Kienet esperjenza vera sabiħa, vera turi kutu ftaħlek għajlek il-xogħol ta' soldat u d-batija. Dan il-programm, magħruf bħala Adolescent Day Program, ilu jitħaddem mill-2015 mill-FSWS bis-sem tal-Forzi Armati. Minn dakinhar, aktar minn 200 student ġew rikonoxxuti li temmew dan il-kors b'suċċess u saħansitra numru minnhom daħlu jaħdmu mal-forzi dixxiplinati. Kien programm interessanti ħafna fejn daw iż-żgħażagħ ħdimna magħhom fuq communication skills, leadership skills, għamilna ħafna team building activities magħhom, daw iċ-challenges li esperjenzaw magħna għada pitada ikunu jistgħu jatwawhom fil-ħajja personali tagħhom. Fi żjara waqt dan il-programm il-Ministru Byron Camilleri u Michael Falzon qalu li karriera fl-armata tagħti mhux bis-sens ta' professjonalità iżda wkoll tkattar dixxilpina. Appellaw lil dawn l-istudenti biex ma jaqtawx qalbhom mill-isfidi li toffri l-ħajja.